Alright. Nista naħsibhom naqada u qabel, jew le. Kif ħan niddeskrivija. Wara l-Eurovision kell opportunità nerġa' forsi nsib l-istil tiegħi. Bit-tim tiegħi thanks to Muxu Elti għad nisma' ejja nippruvaw noħolqu xi ħaġa totalment differenti mill-Eurovision u hemmhekk qisu il-bena l-istil kompletament ġdid tiegħi tista' tgħid. Tliet kelmiet li jiddeskrivu l-mużika tiegħi huma soulful, fun ħafna u moderni. L-isbaħ esperjenza tiegħi naħseb meta kont waqt il-kunċert ta' Bruno Mars u kont is-supporting act, naħseb dik waħda mill-stepping stones fil-karriera tiegħi. Naħseb waħda mill-ar hija meta fortunatament kelli aċċident, tlajt fuq il-palk, tqattal id-dublet kollu u kelli nibqa' nżomm id-dublet hekk nitlob li ma jaqalix id-dublet u nibqa' nkanta live. Kienet ta' xejn awkward. Se tkunu tistennew mużika differenti minn ġeneri differenti, neqlbuhom daqsxejn l-istil tagħna, ejjew ħadudu ħafna pjaċir għaliex ħadkun interessanti ħafna bħala mużika.